Nippreferi nkun naf id-data ta' meta se jmut żewġi milli insibu mejjed. Kliem il-mara ta' Joe Magro r-raġel li l-erba' filgħaxija għamel appell imqanqal favur l-eutanasja quddiem il-Kumitat tal-Familja tal-Parlament. Joe Magro huwa persuna li tbati bl-ALS syndrome u ma jafx kemm se jgħix. Hemm semma suwiċidju rigward il-familja, is-suwiċidju tkun aktar ibsa. Nimmaġina jiena u t-tfal da jagħmel suwiċidju hekk ġumpum imur id-dar u nsibu pereżempju Alla ħasqat spara rasu. Kemm iktar kif għalija u għat-tfal milli kieku nkunu setjajna moħħa tkellimna mal-psikjatri, tkellimna mas-psychologists u aċċettajna li f'dik id-data ir-raġel meta jiġi kapaċi jagħmel xejn u għadu moħħu tajjeb, ġifieri ħissejn, ġifieri ir-raġel jaf se jagħmel. Inkunu nafu d-data meta ħajmut. Aħjar minn suwiċidju. Quddiem deputati parlamentari li għamlu mistoqsija wara oħra uħud minnhom tekniċi Magro kien ċar. Kull min ma jixtieqx jagħmilha ma jagħmilix dil ħaġa, imma ma jriċċejx f'dik is-sitwazzjoni li tiġi bżonn għal kollox, il-kulħadd, tiġifieri ħin kollu sew biex tiekol għandek bżonn xi ħadd, sew biex tmur it-toilet, jew skużi jimsaħlek, jew biex tinħassel biex imexxik minn naħa l-oħra, sempliċement anki biex jeqilbek mis-sodda minn hekk għalhekk. S'issa għadni m'iniex hekk tajjeb jiġifieri. Kull fejn irrid imur. Anzi, dil-ħaġa issa aktar nixtieqha biex nibqa' ngħix iktar għax il-bqija jekk illum soluzzjoni waħdem u intom tafu x'inhi, jiġifieri s-suwiċidju jekk m'hemmx l-eutanasja. Fuq kollox tenna Magro li sal-lum hu kuntent bil-ħajja ma jridx jispiċċa fi stat veġitattiv. Ma rridx immut għad-dispoint. Għad-dispoint żgur li le. Ġifieri inti id-deċiżjoni sewwa. Okej, id-deċiżjoni tittieħed fl-aħħar meta persuna forsi jkun unconscious jew ikun jew minn qabel. Ħanwieġbek ukoll. Nista' nieħu deċiżjoni li meta nasalvat l-istat ma rridx ngħix nista' noħod issa u nista' nħibha fil-wil tiegħi. Jiġifieri dika fil-fatt jgħidula il-prinċipju tal-Advanced Directive. Imma fil-fatt għalhekk nixtieq għaddi li jiġi biex nibqa' ngħix iżjed biss biex inkun nista' nibqa' ngħix sal-aħħar. Imma l-bqija meta nasalvat l-istat veġitattiv tgħidlu. Kulħadd hekk jgħidlu insomma x'tgħix tagħmel, teżisti tkun qiegħed mhux tgħix. Magro insista li għandha ssir distinzjoni bejn dak li huwa etiku u dak li hu twemmin. Appella biex dan is-suġġett ma jidħolx fih ir-reliġjon. Minħa tiegħu iċ-ċermen tal-Kumitat Godfrey Farrugia qal li din il-laqgħa hija bidu ta' diskussjoni. Membri miż-żewġ naħat tal-Kamra qasmu l-idea tagħhom bil-maġġoranza jesprimu l-idea li l-ħajja hija prezzjuża wisq biex tintemm. Għalkemm iż-żewġ naħat qablu biex isiru aktar laqgħat ta' diskussjoni fl-aqwa interess tal-persuna li għaddejja minn żmien qiebes.